Jissuktaw il-kontradizzjonijiet mill-Partit Nazzjonalista dwar l-skandlu ta' pajjiżna dak tax-xiri taż-żejt. Waqt li kienet jitkellem f'One Breakfast News il-Viċi Kap Nazzjonalista ddefenda l-eks Ministru Tonio Fenech dwar l-arloġġ li rċieva mingħand il-familja Farrugia, arloġġ li jiswa mijiet ta' euro. Xejn ħażin fl-opinjoni tiegħek? Xejn ħażin. Fl-istess programm Beppe Fenech Adami kompla jiddefendi kemm lil Ostingat u lil Tonio Fenech u ddikjara li għandu fiduċja assoluta fihom u li ma kienu jafu xejn fuq il-commissions li kienu għaddejjin. Fenech Adami għal dan fl-istess jum li se tkompli tinstema' x-xhieda quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. Fil-programm intervjena s-Segretarju Parlamentari Owen Bonici li ddeskriva dan il-każ bħala wieħed mimli bat ta' kontradizzjonijiet. Saqsew lil Tonio Fenech, inti ġilit qajt ma' George Farrugia qatt għallhom, qatt. Wara ftit għallhom ieħu darba ltqajt għax darba ġie jkellimni fuq tender li ma rebax. U mbagħad qallet għax darba ġie d-dar ma' ħuħ. U peress li l-mara ta' ħuħ Tamirani tani arloġġ tal-lira. U mbagħad saqsew il-Ostingat, qalulu inti ġilit qajt ma' da u qallu dak il-wiċċek taf kif kien jagħmel. Waħdek jiena kont niltaqa' miegħu jisu kull xahrejn u kull 3 xhur, kull xahrejn u 3 xhur, x'kont tgħidlu. U konna nitkellmu fuq affarijiet ta' ħassab tan eċetera. Kontradizzjoni oħra hi li l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi qalli ma kellux kuntatt ma' George Farrugia. Għaliex qed ngħidlek? Għaliex fil-verità u diħa toħroġ fil-PAC kien hemm kuntatti regolari bejn George Farrugia u l-Uffiċċju ta' Kastilja. Iffaċċjat b'dawn l-akkużi Beppe Fenech Adami qal li dan huwa każ ieħor ta' tfih ta' tajn mill-Partit Laburista.